Maria Spiteri, we love you for a thousand more. Kif aħna kollox sew? Grazzi ħafna, kollha qajt istedin, ovvjament minn hawnhekk nixtieq infaħar ukoll il-band ta' Spiteri Lucas taħt it-tmexxija tal-maestro tagħna Mark, li ovvjament minn ħina li ieħor inkunu għaddejjin. Irsaq lejja Mari, saq lejja la volja għandi nżommu d-distanza u nsomma għandna xhieldu kollox. Imma minn hawnhekk nixtieq ngħidhom proset u vera grazzi ovvjament għax jekk ma jkunux huma program mhuwiex li hu. Maria, kif aħna? Tajba, grazzi. Tajja, jinek kirride. Dejjem għaddejjin, dejjem għaddejjin. Isma, l-ewwel Sara saqsejta kemm xi ħaġa li ma tistax tirrepeti, imma jien ħanseqsek bil-kontra. Tajjeb, jekk kemm xi ħaġa li għadek qatt ma għamilt u tixtieq tagħmel. Qatt ma għamilt u nerġa' nagħmel. Le, qatt ma għamilt u tixtieq tagħmilha. Jien naf mhux marbuta ma' mużika biss. Aw Mario, u met jew qed ngħidlek gas dawn, Nishtiq kom tisimaw dak li tgħidu. Ma Mario. Li toħroġ ma' Mario. Jekk qed jisma' nella Russija. Ħadaqla xi. Li toħroġ ma' Mario, aħna ngħidlek. Toħroġ ma' Mario. Aħsibha tliet darbiet, U ma' Matthew kollu għax jisma' ma' tnej, ma' lom. Fejn hemm tnejn hemm tlieta mhux hekk. Il-borba fuq li ta' toqgħod intajtinna l-maestro, imma m'hemmx tagħmel. Aħna nawk aktar tard tajjeb mal. U grazzi ħafna. Ħalli ġifej dawn l-imqarbin.